Il-pjazza tarraħal ġdijt setiħu nifs ġdijt. Dan bi proġett li ilu jenħem għal dawn lahar ħames snin u li fl-ħar se għara l-implementazzjoni tijaw. Il-perit Chris Mintoff li ħadem fuq dan il-pjan kellimna dwarat ta' spetti involuti. Fostom dwar kif il-roundabout li jem palissa mux setiqpa u għalek weħet mandux għalfejn jitħol fil-pjazza sa' ma jkollux għalfejn għaldaqstant bħidma fit qasim ta' traffiku ta' żona dan l-aspet għandu jara titjib. Fl-istess waqt se spazju miftuħa għal kulħadd, b'fetħa qudiem il-Knisja u bl-ispazju pedonali jiżdied -mija, mija Dwar il-parkett saħaq li dan se jiċċaqlaq mill-pjazza għal mad-żona tal-madwar. Aw erjas areas ġit stess li jek jiġi ħjar, il-parking jista' jiżdiet b'mod globali dak li jkunu jaf li f-5 jħaj li l li u jisipru l-pjazza u jkun jista jimxi fil-pjazza blami kol problemi li jittajar min karotzi. Fl-istessħin jħaj sir proġetta Schreiber li u wahdu ħajkun kun għati zjit il-parkeċ fraħġġġit b-700. Kellimna u kol dwar ċerti ħsibijiet wara l-estetika li ntażlet għal-post. Fostom il-funtana li zgur li ġibdet lajn tamin rra l-pjanti. I-dizinjata li jisu l-madum tal-art tal-pjazza jola, jisu splużjoni frizzata. Fuqom dak il-madum ħaj kollok li statanis prominent l ħarġu minn ħarġit biex jitfakru fil-qalb tal-pjazza. Il-funtana bl-istess mot li daw nis ħarġu minn ħarġit iħirġa minn ġol pjazza tal ħarġit Fl-istess waqt se sir interpretazzjoni kontemporanja tal-arkata li kienem fl-antik, propju fitri l-arkata. ħanamlu struttura tal-ħadid li tokupa l-istess spazju ma fl-istess ħin ikolla ċertu interazzjoni ta' dawl, ta' dellijiet, intumiexi taħtaj tifem x'kienem u tifem xa minna l-lum il-ġurnata. Min tof li l-pjan ta' xol ħajkun et jitqassam b'tali mod biex kemm jista' jkun ikollu l-inqas impatt fuq in-nies li jużaw il-pjazza, inkluż l-istabilimenti kummerċjali tal-inħawi. Għad astan staqsejniħ em xie si li jemmen jistaj kollu xie si impat negattiv. Ija diffiċ li s-sib funzjoni li mux ħajmur fil pjazza tal-ħarħar Provajna n-sib un um, min ħajbati minna, fl-ħaxar mill l kull kullħat ħajgawdi minna.